Nsalmilkom. Fil-kredu tal-Apostli minn ċkunitna tallimna ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. U illum nixtieq insaqsik temmina ta' bil-ħaqdi illi hemm Alla wieħed illi huwa omnipotenti illi jista' kollox, ma nix qegħdin ngħidu li Alla kapaċi jagħmel ċirku kwadru u jibqa' ċirku fl-istess ħin. Ma nix qegħdin ngħidu Alla hux kapaċi jikdeb jew jiġħad lilu nnifsu. Dan l-affarijiet huma kontradittorji għan-natura tiegħu. Meta ngħidu Alla jista' kollox, qegħdin nitkellmu dwar il-kapaċità u l-qawwa tiegħu illi jagħmel kull ma r-rieda qaddisa u tajba tiegħu tixtieq li jsir. Fl-istess kredu tal-Apostli naqraw illi Alla jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U allura nistqarru wkoll illi Alla huwa l-oriġinatur dak illi beda kull ma jeżisti fis-sema, fl-art u kullum kien. Alla li ħalaq l-univers bil-varjetà u bil-vastezza kollha tiegħu, Alla huwa tagħna esibizzjoni tal-omnipotenza divina tiegħu. Matul l-ġrajja tal-fidwa, kif naqrawha fil-Scrittura Mqazza, niltaqgħu ma' diversi avvenimenti illi jesibixxu juru l-qawwa divina tal-Alla. Naħseb wieħed li jiġina f'moħħna faċilment huwa kif Alla meta ħareġ il-poplu tiegħu l-Iżraeliti mill-Eġittu, meta kienu attakkati mill-armata ta' Farun bil-baħar qudiemhom, Alla fetaħ il-baħar. Fetaħ il-baħar u l-poplu seta' jgħaddi minn art nixfa min-naħa għall-oħra tal-baħar. Hija turija esibizzjoni tal-qawwa ta' Alla favur il-poplu tiegħu. Naqraw ukoll kif Alla ukoll kapaċi jagħti l-ħajja lill-mejtin. U ċoħe li ġi semmejjed li skont ix-xjenza u skont ir-raġuni tagħna huwa wasal fit-tmiem tiegħu, Alla kapaċi jagħtih il-ħajja. Naqraw l-istorja forsi kurjuża ta' meta raġel fil-Testament il-Qadim indifen bil-ġri minħabba l-armata li kienu qed tattakka l-pajjiż u dan ir-raġel inserta li difnuh fil-qabar ta' Eliżew u meta mess l-Adam ta' Eliżew dan ir-raġel reġaħa l-ħajja. Għal darb'oħra miraklu stupend ta' Alla, l-intervent dirett ta' Alla biex jurina l-attività tiegħu favur il-bniedem. Naraw ukoll matul il-Ministeru ta' Sidna Ġesu Kristu illi mhux darba jew tnejn li qajjem in-nies mill-mejtin. Jiġru f'moħħna il-żagħżugħ tal-armla ta' Nain illi kienu infatti qegħdin iġorruh biex jidfnuh u Ġesu waqqaf il-proċessjoni biex nsejħula hekk u mess it-tebut u qallu żagħżugħ jiena ngħidlek qum. U żagħżugħ qam u Ġesu reġa' taħ lura lil ommu. L-istorja wkoll tat-tifla ta' madwar 12 sena, tifla ta' Ġajru, Ġesu wkoll qajjimha mill-mewt. U jerġa' mbagħad il-ġrajja l-aktar popolari kif Ġesu qajjem il-ħabibu stess wara li kien ilu 4 ijiem mejjed. Meta bil-kelma omnipotenti tiegħu Ġesu qallu Lażru oħroġ. U il-mejjed ħareġ marbut bil-faxex u Ġesu hemmhekk għal darb'oħra juri kemm ta' bil-ħaqq kliemu huwa verità. Meta qal jien huwa l-qawmin u l-ħajja min jemmen fija avolja jmut jerġa' jgħix. U min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Dan l-inċidenti, l-avvenimenti li semmejna huma biss ftit mill-ħafna rekordjati fil-Bibbja sabiex il-fiduċja tagħna tkun f'Alla omnipotenti, Alla li kapaċi jagħmel l-impossibbli. U allura nixtieq issa li niġbdilkom attenzjoni tagħkom għal mewt jerġa' wisqar mill-mewt fiżika. Il-mewt fiżika tnikkitna u
m'hemmx tagħmel. Il-mejjed ikollu jittieħed fil-ċimiterju u hemmhekk ikun midfun. Però nafu illi aħna bħala Kristjani nemmnu li Alla għad qajjem lil kulħadd mill-mewt. Dawk li n-nies li qamu mill-mewt fil-passat huma biss ħajdak indikazzjoni ta' x'kapaċi jagħmel Alla fl-aħħar jum. Meta Marta wkoll oħt Lazzru qalet il-Ġesu jiena naf li hija għad jerġa' jqum fl-aħħar jum. L-umanità kollha għad tqum fl-aħħar jum. U għal darb'oħra din hija t-tama tagħna, il-fiduċja tagħna. Falla l-imbierek illi wera li nifsu li jenna bħala Alla omnipotenti, la li m'hemm xejn illi huwa impossibbli. U allura meta nitkellmu dwar il-salvazzjoni ta' ruħna, hawnhekk hija t-tama tagħna. Għaliex l-istess Alla li qajjem ġisem mejjed mill-qabar kapaċi wkoll qajjem ir-ruħ tagħna. Ir-ruħ tal-bniedem aħna niġu fid-dinja mifrudin minn Alla. Midinbin. Mingħajr ħajja spiritwali. Però Alla kapaċi jagħtina din il-ħajja li tant neħtieġu. Ġesu meta tkellem ma' Nikodemu qallu li r-riħ jonfoħ ferit inti tisma' l-ħoss tiegħu ma tafx minn fejn hu ġej lanqas fejn hu sejjer. Hekk kull wieħed li jitwieled mill-Ispiritu Santu. ċoħe l-Ispiritu Santu huwa l-Ispiritu li jagħti l-ħajja. L-ħajja spiritwali li tant għandna bżonn. Vera nitniktu meta l-ġisem tagħna jixjieħu anke jċedi għal mewt fiżika, però niftakru li qar mill-mewt fiżika mill-mewt spiritwali. U l-bxara tajba dwar Ġesu Kristu propjament tindirizza din il-problema serjissima illi għandna qudiemna. Ħafna nies jinnegaw, ħafna nies jilagħbu ta' parsi ma teżistix. Però Bibbja tant ċara li aħna ninsabu mifrudin minn Alla. Però notaw issa fl-ittra lill-Efesin l-Apostlu Pawlu kif jitkellem dwar x'għamel Alla rigward il-għada tagħna qudiemu. F'kapitlu 2 vers 1 jgħidilna lilkom Alla ta' l-ħajja. Intom li kontu mejtin bid-nubiet u l-ħtijiet. Li fihom intom mxejtu fl-modi skont il-mixja tad-dinja, skont il-prinċep tal-ħakma tal-ajru l-ispirtu li se jaħdem fuljiet id-diżubbidjenza. Li fosthom ukoll għexna aħna wkoll fi żmien tmoddija fix-xewqat ħażiena ta' ġisimna, inwettqu x-xewqat tal-ġisem u tal-moħħ u konna min natura u li tilgħadab l-istess bħal oħrajn. Imma Alla li huwa għani jew sinjur fil-ħniena tiegħu, għall imħabba kbira tiegħu li bieħabna. Ukoll meta konna mejtin fid-nubiet, tagħna l-ħajja flimkien ma' Kristu. Bil-grazzja intom salvati. Allora l-Apostol Pawlu għad li qed jgħidilna huwa li Alla ħa l-inizjattiva, Alla resaq lejna aħna li konna mejtin, mifrudin bil-ħajja tiegħu u tajjilna dil-ħajja. Tajjilna permezz ta' ibnu Ġesu Kristu, illi kien moti għal nubietna u imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Ġesu ħal passjoni miet fuq is-salib per wara 3 ijiem nafu x'ġara. Ġesu tqajjem minn bell-imwiet biex ikun il-ras rappreżentattiv tal-poplu tagħna. Tiegħi u tiegħek. Jekk aħna nemmnu illi Ġesu huwa il-prinċep tal-ħajja, huwa dak li l-mewt ma kienx kapaċi żomm fl-irbit tagħha. Allura Alla jagħtina il-ħajja tiegħu. Jaqadna miegħu. Alla li huwa sinjur fil-ħniena għall imħabba kbira tiegħu li bieħabna wkoll meta konna mejtin. Spiritwalment ma stajna nagħmlu xejn, ma konniex kapaċi, konna taħt it-tiranija tax-xitan, konna nobdu l-passjonijiet ħażiena ta' ġisimna, konna nimxu skont l-andament ta' din id-dinja ħażina, però Pawlu jgħid Alla tagħkom il-ħajja. U dan huwa l-Vanġelu illi Alla kapaċi jersaq l-bniedem u infatti jagħtih dik il-ħajja illi tant għandna bżonn. Jiena nistaqsik ħaġa waħda, għandek din il-ħajja żgur inti jersaqt lejn Ġesu Kristu biex tirċievi minn għandu dak id-don illi ma jtfissirx bil-kliem. Ġesu se jgħidu il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna. Dak li l-Vanġelu ta' Ġwanni jgħid li Alla jkħabb id-dinja illi ta' l-liben waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih, kull min għandu fiduċja sempliċi
fi Kristu Ġesu ma jitilifx, ma jmurx l-infern, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Nirringrazzjakom.